Żagħżugħ ta' 26 sena minn Ħalax ammetta quddiem il-Maġistrat Natasha Gallia Xiberras li wettaq diversi serqiet minn pompi tal-petrol u anke minn ħanut ta' żraben f'Raħal Ġdid. Fil-qorti ħareġ li Dylan Spiteri għandu impjieg iżda waqaf il-vizzju ta' droga. Bil-ġenituri tiegħu preżenti fl-awla tal-qorti tal-Maġistrat, Spiteri ġie mixli li fis-7 ta' Settembru li għadda bejn is-sija u s-satejn ta' filgħodu u sera anqas minn 233 euro fi flus kontanti mill-ħanut Darmanin Footwear u ġie mixli li għamel ħsara fil-post b'valur li laħaq l-ammont ta' 2500 euro. Iż-żagħżugħ kien akkużat ukoll b'serq ta' flus mill-pompa Lourdes Petrol Station li tinsab ħaż-Żabbar. Il-Maġistrat Gallia Xiberras ordnat li jsir pre-sentencing report għal ġid tal-istess Spiteri sakemm tingħata sentenza u għanata l-ħelsien mill-arrest fuq depositu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 3000 euro. Il-qorti ordinatlu ukoll bissa 8:30 ta' filgħaxija ikun id-dar u ma joħroġ qabel is-6 ta' filgħodu. Għal Spiteri deru l-avukat Franco De Bono u Marion Camilleri. Joseph Gallia ta' 29 sena mis-Siġġiewi ġie mixli li wettaq diversi serqiet li varjaw minn qodot u serq ta' karozza kif ukoll li sar reċediv u li kiser ordnijiet ta' probation mill-qorti. Gallia li ma mmettiex l-akkużi kollha miġjuba kontrih ġie mixli li fil-lejl ta' bejn l-24 u l-25 ta' Settembru li għadda minn triq il-Mosta San Pawl il-Baħar seraq diversi għodot minn karozza tal-marka Citroen. Ġie mixli wkoll minn triq id-Durumblat fil-Mosta seraq karozza Peugeot u li fix-xahar ta' April ipprova ibiħha lil terza persuna. L-avukat Mario Mifsud qal li bħalma għamel fil-passat is-serqiet li wettaq Gallia kienu kollha ta' valur minimu. Barra minn hekk huwa għandu 4 tfal u tarbija oħra ġejja fid-dinja u għalhekk ta' min li jingħata ċans li jkun meħlus mill-arrest. Min-naħa tiegħu l-Ispettur Godwin Sherry qal li s-serq ta' għodda minn karozza parkjata ma kienx wieħed minimu. Il-qorti infatti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest fost oħrajn minħabba nuqqas ta' affidibilta.